Fil-qasam ekonomiku l-Partit Nazzjonalista qiegħed jintrabat li nkomplu noħolqu aktar ġid u niżguraw li kulħadd igawdi minnu. Dan permezz ta' pakkett ta' miżuri biex jistimula aktar it-tkabbir ekonomiku, biex jinċentiva n-negozju, biex jipremja l-bżurija u biex jipremja x-xogħol. Dan il-pakkett huwa mmirad b'mod partikolari għal min impjegat, għal min huwa self-employed, kif ukoll għal negozji żgħar li b'hekk qed jiġħeġġa jinvestu aktar u jkomplu jikbru. Fost il-miżuri, l-impenn tagħna huwa li sas-sena 2010 nilħqu bilanċ finanzjarju pożittiv. Inwestaw it-tax bands kollha billi nollu l-limitu ta' meta wieħed jibda jħallas it-taxxa bi 15% u ta' meta wieħed jibda jħallas b'25%. Innaqsu r-rata massima tat-taxxa tad-dħul minn 35% għal 25%. Ħlief għal min jaqla aktar minn 60,000 euro jew 25,758 lira. Kulhom li titħollura fid-dinja tax-xogħol tkun intitolata għal sena mingħajr taxxa tad-dħul għal kull wild taħt is-16-il sena. L-overtime jibqa' jitħallas kif jitħallas illum u mhux bis-sija-sija. Aktar miżuri biex inkomplu niżguraw li kulħadd igawdi mill-ġid li noħolqu titneħħal kollox it-taxxa fuq il-wirt tar-residenza mhux biss bejn il-koppji kif diġà sar fil-baġit 2008 iżda wkoll meta r-residenza tgħaddi għand l-uliet. Titneħħal kollox it-taxxa ta' tluq bla il-departure tax wara li din diġà tnaqset minn 46 euro għal 23 euro. Titneħħal taxxa fuq il-credit cards, titneħħal taxxa fuq kull set tat-televiżjoni kull sena u lillum għadda żmiena. Tinbidel it-taxxa tar-reġistrazzjoni fuq il-karozzi.